Minkejja li l-Labor tal-ablajta ta' meritokrazija u tqassim tal-ġid, fl-ewwel ftit ġimgħat qed juri wiċċ ieħor. Hekk kif tkabret il-katra tas-Sindku Laburista Alfred Grixti bħala chairperson tal-Korporazzjoni tax-Xogħol u t-Taħriġ li tisi, ħafna bdew jistaqsu kemm verament Malti jagħtana l-koll. Ta' min jgħid li Alfred Grixti huwa impjegat full-time bħala kap tal-iskola u għas-Sindku ta' Ħażebbuġ kien involut fi programmi tar radju u anke television u wkoll il-President tal-Każin Laburista ta' Ħażebbuġ. Persuni li tkellmu magħna staqsew kif Alfred Grixti se jlaħħaq ma' dan kollu u fuq kollox fuq xiex se jkun qed jiffoka l-ħidma tiegħu. Dan minn barra li se jkun qed jitħallas mit-taxxi tal-poplu. Dan il-punt qajjem waqt konferenza tal-aħbarijiet mill-Ministru tal-Edukazzjoni u x-xogħol dwar il-manutenzjoni tal-iskejjer fl-Education Building fil-Furjana. Mistoqsi dwar dan Evarist Bartolo qal liċ-chairperson tal-Korporazzjoni tax-Xogħol u t-Taħriġ ma jinvolvix ruħu fl-operazzjoni ta' kuljum tal-ITC, imma sempliċiment fl-istrateġija tal-ITC. U għamilha ċara li Alfred Grixti għandu jiffoka fuq ix-xogħol tiegħu bħala kap tal-iskola. Jiena naħseb li l-xogħol prinċipali tiegħu se jibqa' u jiena għamilta ċara kap ta' skola. Intant il-Ministru Bartolo ċaħat li qal li Gvern Laburista mhux se jibni skola ġdida kull sena. Ftit tal-jiem ilu waqt programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali, il-Ministru tal-Edukazzjoni ddikjara li l-prijorità ta' Gvern Laburista hija li jagħmel manutenzjoni fuq skejjel antiki u qal li m'hemmx flus għal skejjel ġodda. Ma baqax flus fil-fondazzjoni għall iskejjel tagħna. Jiġifieri hemmhekk rridu naraw kif il-flus li kienu ġew mislufa snin li għaddew għal programm ta' bini ta' skejjel ġodda u tiswijiet u refurbishment fl-iskejjel eżistenti. Irridu nibdew minn issa nħabblu rasna kif se nġibu flus ġodda għal ġol karus. Imissa insista li ma qalx hekk. Mettix dik li maħni se nibnu aktar skejjel ġodda. Dik biss li rid niċċara. Jerome Caruana Cilja għal Net News.